Infetaħ uffiċjalment iċ-ċentru l-ġdid ta' matul il-jum għall-anzjani fil-Belt Valletta. Dan iċ-ċentru qed jitlaqqa fil-binja tal-Kunsill Lokali fi Pjazza Repubblika jew Pjazza Reġina kif magħrufa wkoll fiċ-ċentru tal-Kapitali. Dan hu 32 ċentru tal-anzjanità attiva f'pajjiżna. Il-post ġie inawgurat it-tnejn filgħodu waqt żjara li jagħmlu s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċifelli. L-anzjani li attendew għall-ewwel darba f'dan iċ-ċentru kellhom kliem ta' pożittività u kif il-post se jservihom f'ħajjithom. Ħadd gost li ġejt hawnhekk għax jiena dejjem ġewwa ma noħroġ. Għall-bżonnijiet noħroġ u sibt kumpanija ħadd pjaċir mhux dejjem id-dar, dejjem ġewwa. Organizzat sbieħ u tintaqa' man-nies anke tkun naqra dawn. Kif tasal hemmhekk il-dik tiegħek joħorġuna ħafna. Nisperaw li hawnhekk l-ewwel darba ikunu bħal ċentri oħra. Naħseb huwa post ideali għax m'hawnx taraġġ, allura post ideali biex jiltaqgħu l-anzjani. Is-Sindku tal-Belt Valletta Olaf McKay ikkummenta dwar dan iċ-ċentru ġdid. Huwa post fejn jiġu jiltaqgħu l-anzjani tagħna, l-anzjani Beltin, post fejn jiddevertu, jitalmu u jqattaw il-ħin ukoll jissoċjalizzaw flimkien. Bħalissa dan iċ-ċentru se jkun miftuħ kull nhar ta' tnejn bejn is-7:30 ta' filgħodu sa 3 ta' wara nofsinhar, però l-attendenza li rajna llum u l-anzjani Beltin tant iriduh illi qegħdin diġà naħsbu biex nestendu il-ġranet tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari sostnew kif bil-kollaborazzjoni mal-Kunsill issa anke l-anzjani fil-Kapitali se jkollhom post adattat fejn jiltaqgħu waqt li wkoll ikunu jistgħu jiksbu aktar ħiliet u titjib fil-kwalità tal-ħajja tagħhom.